Fil-Parlament il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri saħaq li loti ta' ċittadinanza se tibqa' prerogattiva ta' pajjiżna. Spjega li bl-emendi fil-liġi biex persuna tikseb iċ-ċittadinanza titnamel proposta ta' kontributi jew servizz eċċezzjonali li tista' tagħti lil pajjiż. Fakar li l-liġi diġà tipprovdi ċittadinanza lil min jagħti servizz eċċezzjonali lil Malta. Spjega li l-kontribut eċċezzjonali jista' jieħu diversi forom, inkluż ħolqien ta' impjiegi ġodda u qal li dawn il-kontribuzzjonijiet għandhom ikunu magħmula minn xjenzati, riċerkaturi, atleti, artisti, intraprendituri, filantropi u nies involuti fit-teknoloġija fost oħrajn. U qal ukoll iċ-ċittadinanza tista' tingħata wkoll il dawk li tqisu ta' interess għar-Repubblika ta' Malta jew persuna li l-Ministru jqis li għandha l-ħiliet, il-profil, il-kwalitajiet, talenti u l-arfien espert meħtieġ li huma meqjusa li javvanzaw l-interess nazzjonali. Il-Ministru poġġa fuq il-mejda l-avviż legali li jirregola dawn il-bidliet anke jekk qal li ma kellux obbligu jagħmel dan minn issa. Spjega li l-proċess jibda b'talba mal-Aġenzija li tikkunsidra t-talba u tibda proċess ta' skrutinju. Il-Bord tal-Evalwazzjoni mbagħad jagħti r-rakkomandazzjonijiet lill-Ministru. Temm jgħid li l-Gvern qed jagħti li tal-ħbiberija lill-Oppożizzjoni minkejja dan qal li ma jistax ma jfakkarx fil-ġid kbir li sar mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment bi proġetti investimenti soċjali u nazzjonali. Qal ukoll li ħadd ma u se jaħfer lill-Oppożizzjoni għal ħsara li għamlet lil Malta barra minn xtutna. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Intern Darren Karabot qal li ċ-ċittadinanza għandha tkun dejjem salvagwardjata u li kien għall-Partit Nazzjonalista lanqas kien jeħtieġ li l-pajjiż jasal sa hawn. Argumenta li l-Oppożizzjoni mill-bidu nett saħqet li ċ-ċittadinanza m'għandix prezz u li għandha tingħata biss jekk ikun hemm rabta ġenwina bejn min jingħata ċ-ċittadinanza u Malta. Qal li l-Gvern qed ineħħi l-kunċett tal-IIP u qed jirriforma l-liġi diġà eżistenti taċ-ċittadinanza. Resaq numru ta' emendi fosthom liġi publikat ukoll il-mertu meta tingħata iċ-ċittadinanza. Qal li l-liġi għandha tagħmilha aktar ċara d-distinzjoni bejn servizz u kontribut eċċezzjonali. Ippropona wkoll li tkun il-President li tapprova iċ-ċittadinanza wara il-parir tal-Kabinet kollu. Fl-eluq tas-seduta l-Ministru Camilleri qal li l-President m'għandix tiddaħħal f'kontroversi, qal li għall-kuntrarju tal-President il-Ministru jiġi skrutinizzat mill-Qorti, mill-Parlament u mill-Avukat Ġenerali fost oħrajn.